Is-sidien ta' proprjetà f'Santa Venera li kienet ġiet rekwiżita u allokata lil Partit Laburista madwar 50 sen ilu ingħataw 161,240 euro f'kumpens. Iżda l-qorti ċaħdet it-talbiet tagħhom li tali stat ta' fatt kiser id-drittijiet tagħhom għall-libertà tal-espressjoni u assoċjazzjoni. Dan kien ir-riżultat ta' sentenza mogħtija fi proġetturi imresqa mis-sidien tal-gażin li jinsab Santa Venera illi kienu fil-mira ta' ordni ta' rekwiżizzjoni fl-1967 bil-proprjetà sussegwentament mogħtija lil Partit Laburista fl-1973. Din kienet it-tieni azzjoni ta' ksur ta' drittijiet mis-sidien hekk kif fl-2009 huma ingħataw 75,000 euro bħala kumpens wara li l-primawla tal-Qorti Ċivili fil-ġurisdizzjoni kostituzzjonali tagħha ikkonkludiet li l-azzjoni tal-awtoritajiet u s-somma mogħtija lis-sidien li ġew imkeċċija minn darhom stess kienu jikkonstitwixxu ksur ta' dritt tagħhom għad gawdija paċifika tal-proprjetà tagħhom. Din is-sentenza ġiet appellata u l-ammont ta' kumpens tnaqqas għal 60,000 euro. Madankollu mis-sentenza tal-appell tal-2010 xejn ma nbidel għas-sidien li baqgħu jirċievu ammont nominali bħala kera għaliex għalkemm inbidlet il-liġi sabiex tindirizza tali diskriminazzjoni u inġustizzja dawn l-emendi ma kinux japplikaw għalihom bħala sidien ta' proprjetà li qed tiġi użata bħala gażin ta' partit politiku. Quddiem din is-sitwazzjoni s-sidien għal darb'oħra rresqu l-ilmenti tagħhom il-qorti u sostnew li mhux biss kienu qed jinkissru d-drittijiet fundamentali tagħhom iżda wkoll id-drittijiet tagħhom għall-libertà tal-espressjoni u l-assoċjazzjoni. Fil-fatt dawn kienu qed jiġu sfurzati jagħtu appoġġ finanzjarju lil partit politiku kontra l-għażla personali tagħhom stess meta setgħu jużaw il-binja skopijiet privati oħra jew inkella jagħtuha lil xi organizzazzjoni oħra. Fil-fatt l-applikanti fil-proċeduri sostnew li din kienet inġustizzja kontinwa. F'dan il-każ il-qorti laqet it-talba tas-sidien fir-rigward ta' drittijiet fundamentali tal-proprjetà tagħhom u tagħthom 155,240 euro f'danni pekunjarji u 6,000 euro f'danni mhux pekunjarji pagabbli flimkien mid-direttur tal-akkomodazzjoni soċjali u l-avukat tal-Istat, flus li finalment se jitħallsu mit-taxxi tagħna. Kopja ta' sentenza finali kellha tintbagħat lill-Speaker tal-Parlament. L-Avukat Claire Bonello assistiet lill-proprjetarji.